L-ekonomija Awċija reġgħet kibret b'ritmu ferm aktar sostnut minn dak tal-ekonomija Maltija matul is-sena li għaddiet. Dan hekk kif il-prodott gross domestiku f'Għawdex kiber ras għal bras b'9.6% waqt li dak f'Malta kiber b'8% skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fl-2022 l-ekonomija Awċija wkoll kienet kibret brata akbar minn dik ta' Malta, meta reġistrat tkabbir ta' 10.1% kontra l-4.9% fuq il-gżira prinċipali u ma' 37% akbar milli kienet qabel il-pandemija bi prodott gross domestiku li kważi laħaq il-figura rekord ta' 869 miljun euro. Minħabba l-impatt tal-pandemija, il-ġid Awċi kien naqas għal inqas minn 609 miljun euro. L-ekonomija Awċija llum kważi 3 darbiet akbar minn dik li kienet fl-2012, meta kienet inqas minn 326 miljun euro. Kemm ilu li sar Prim Ministru Dr. Robert Abela, il-ġid nazzjonali ta' Għawdex ras għal ras żdied b'4,528 euro. Dan hu ferm aktar minn żieda kollha li ġiet osservata fit-3 leġislaturi sħaħ taħt Gvern Nazzjonalista bejn l-1998 u l-2012. Fl-aħħar leġislatura ta' Gonzi PN bejn l-2008 u l-2012, dawk li jaħdmu f'Għawdex żdiedu b'20 persuna biss. Iżda taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela kien hemm żieda ta' aktar minn 2600 persuna. Fl-2023 waħda kien hemm żieda ta' 937 persuna aktar f'impjieg, ukoll aktar mill-aħħar 3 leġislaturi nazzjonalisti moqogħdin f'daqqa. Fl-aħħar 5 snin, l-ekonomija Awċija kibret b'medja ta' 9.4% kontra 8.6% f'Malta. Il-medja ta' tkabbir ekonomiku f'Għawdex taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista kien ta' 4% biss, li jfisser li Għawdex kiber brata triplu waqt li dawk iż-żminijiet l-ekonomija Awċija kienet tikber brata inqas minn ta' Malta. Skont l-NSO, fost is-setturi li f'Għawdex kibru brata ogħla ma' dik f'Malta sena ilu, wieħed isib l-agrikoltura u s-sajt, il-ħwienet u l-lukandi u ristoranti, is-servizzi finanzjarji u dawk professjonali, kif ukoll il-gaming. Is-settur tal-arti u rikreazzjoni li jinkludi l-gaming illum jilaħħaq 23 miljun euro f'Għawdex, meta fl-2012 kien ftit aktar minn 7.5 miljun euro. Is-servizzi professjonali żdiedu għal 107 miljun euro meta fl-2012 kienu 13 miljun euro. L-informazzjoni u komunikazzjoni li jinkludi l-computing issa qabeż 33 miljun euro, mentri s-servizzi finanzjarji huma kważi 21 miljun euro. Fl-2012 dawn kienu madwar 6 miljun euro u 7 miljun euro rispettivament. Is-settur tal-manifattura li bejn l-2008 u l-2012 kien naqas minn 32 miljun euro għal 28 miljun euro, fl-2023 kien telaq għal kważi 64 miljun euro. Imma l-ekonomija Awċija mhux biss qed tikber brata aktar maġla minn qabel, iżda l-istruttura ekonomika tal-Gżira Awċija qed tinbidel u timmodernizza ruħha wkoll. Fost l-oħrajn, id-dipendenza tal-ekonomija Awċija fuq il-qasam tal-amministrazzjoni pubblika naqset waqt li dik fuq servizzi professjonali u diġitali żdiedet. Dawn tal-aħħar issa qabżu d-daqs tas-settur pubbliku f'Għawdex. Fl-2012, id-dipendenza fuq is-settur pubbliku kienet ta' 27% u mhux 21% bħalma hi issa, waqt li dik fuq is-servizzi professjonali u diġitali kienet 12% u mhux 23% kif inhi preżenti. Dan kollu jindika kif l-ekonomija Awċija dawret id-direzzjoni minn dun bidlet it-tmexxija tal-pajjiż fl-2013 u saret mutur ekonomiku ġdid. Minn barhekk, mindu tmexxija ddiet f'idejn Dr. Robert Abela, it-tkabbir f'Għawdex mhux biss baqa' sostnut imma sar jiffoka ferm aktar fuq oqsma diġitali u ta' valur miżjutoli, frott l-iskemi u l-inċentivi li ġew introdotti speċifikament għall-Gżira Awċija.